Hekk kif tasal dejn il-Knisja ta' Santa Marija ta' Ħattart, wieħed mill-ewwel jinnota d-dettall mill-isbaħ li jżejjen il-faċċata tal-Knisja. Sforz l-elementi u fatturi oħra, dan id-dettall jidher grazzi għar-restawr li għadu kemm tlesta. Il-kappillan tal-parroċċa Konunku Joe Grech spjega ma' Red News l-importanza ta' dan ir-restawr għal din il-Knisja. Din hija knisja li tistgħu taraw anke mill-faċċata tagħha biss fiha ħafna dettall fl-iskultura li kellu bżonn tindif, kien hemm bċiet minnu nieqes kellu jerġa' jinbena u provajna ma nżidux iż-żejjed, jiġifieri ma x-xogħol li kellu jsir. Ir-restawr ħa madwar sentejn biex lesta. Il-perita ta' dan ir-restawr Herman Bonnici spjegalna x-xogħol sar. Kienu saru diversi ħsarat, kien hemm anke minħabba dħul ta' ilma, fil-fatt anke l-gwarniċi kienu bdew jitmermru minħabba il-melħ li jidħol. Kien hemm ukoll ħafna ħsara anke minħabba ħafna msiemer li fi żmien kienu jitwaħħlu anke biex jeħlu l-lumini, d-dawl u dejjem kienu jitwaħħlu hemmhekk, dawn baqgħu hemmhekk saddu bdew jaqsmu, bdew jaqgħu anke l-biċċiet tal-ġebel. U kien hemm ukoll anke ħsarat minħabba pollution matul is-snin. Fil-fatt il-xogħol ta' restawr kien wieħed delikat ħafna anke biex aħna natfu b'tali mod u maniera li dik l-iskultura fina li fiha l-Knisja ma nagħmlulix ħsara. Din il-Knisja bdiet tinbena fl-1613 u tlestiet fl-1624 mill-perit Thomas Dingley u dan ir-restawr li għadu kemm tlesta kien l-ewwel tat-tip tiegħu. Il-parroċċa tixtieq li tkompli bir-restawr li fadal li fih jikkonsisti l-kampnar li nbena fl-1718. Il-kappillan appella lin-nies biex jgħinu biex dan ir-restawr ikun jista' jsir. Fadal x'isir dan huwa li sar restawr l-aħħar fil-ġemp wieħed tal-Knisja u l-faċċata. Baqa l-ġnub il-ġemp ieħor u l-kampnar u ġifi baqa ħafna x'isir. Għalhekk jiena dejjem rajt il-ġenerożità tal-poplu ta' Ħattart. Ir-restawr sewa lill-Knisja madwar 68,000 euro, bi 80% tal-flus ikunu fondi mogħtija mill-Unjoni Ewropea.